Merħba tfal, nilqakom għal rukna oħra mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Illum tfal għandi storja dwar wieħed raġel u tigra. Mela ħin l-istorja tfal, nħarsu u nisimgħu. Proset. Darba waħda kien hemm wieħed raġel sejjer passiġġata fil-kampanja. Il-kampanja kien iħobba wisq dawk il-ħitan ta' sejjieħ, is-siġar folti, ir-riħa tal-fjuri u tal-ħaxix kienet ittieħ ħafna pjaċir u ħafna saħħa. Mela darba fost l-oħrajn dan ir-raġel ra gaġġa kbira u ġo din il-gaġġa kien hemm il-ġmiel ta' tigra. Ir-raġel ħares lejn it-tigra u qalla: "Hawn, inċinti tagħmel hawn?" It-tigra qamet u stirat. Sakruni hawn, Sinjur, u tilquni hawn warajhom. Ja ħasra kemm għajjejt, kemm nixtieq niġri ġirja u nistira dawn is-saqajn. Ħamilli pjaċir, iftaħli l-gaġġa. Ir-raġel beda jaħseb: għandina fdal il din it-tigra, niftħilha ma niftħilix. Imma tajt: "Iftaħli Sinjur, kemm għajjejt hawnhekk mitluqa, lanqas naf x'se jsir minni." "Imma jekk niftaħlek, għajdli x'se tagħmel?" qalla r-raġel. "Xejn, xi tridni nagħmel? Tiftaħli? Niġri ġirja twila u żgur li mmur fejn ma jaqbadni ħadd u jerġa' jpoġġini ġo gaġġa bħal din." "Hekk tagħmel hekk mhux ħażin. Mela, xi tridni nagħmel? Hekk se nagħmel." U r-raġel ġiet u ħniena minnha. Resaq fejn il-gaġġa, ressaq il-firrol, fetħilha il-biba. U hekk it-tigra niżlet minn ġo l-gaġġa. B'saqqajja ta' quddiem mal-art bdiet tistira, tiġġebbet u titmattar. Kemm hu sew! Grazzi taf li ftaħtli. Issa taf x'jonqosni? Ikla tajba. U int, Sinjur, fik ikla ġmielek. Imma int mhux hekk qed li se tagħmel. Inti qed li se tiġri ġirja u tmur il-bot fejn ħadd ma jaqbdek u jerġa' jqiegħdek ġo gaġġa bħal dik. Iva naf, vera, ma kontx sinċira. Mela ara ta' din ħantik 3 sfidi. Ara ma' min tintaqa', ma' xiex tintaqa'. Staqsihom jekk għamiltx sew jew għamilt ħażin li ħallejtni noħroġ minn ġo din il-gaġġa. Skont ma jgħidulek jiena nagħmel. Oqgħod attent għax se nkun qed insegwik. Ir-raġel bewwex lem, jħares law, jħares lem u ra siġra kbira tal-ħarrub. Resaq leha u qalla: "Siġra sabiħa tal-ħarrub, ħanajdlek l-istorja tiegħi u ngħidlek x'ġarali llum." U hekk qalla l-istorja u x'kien ġralu. Is-siġra qaltlu: "O jien naf għamiltx sew jew għamiltx ħażin. Taf x'naf ngħid, intom il-bnedmin, xejn intom galantomi. Ja ħasra jien kulħadd iqaċċat minn dan il-ħarrub, mhux il-ħarrub biss ta' għax kieku fiha u ma fihiex, kulħadd jiddendel u jqaċċat il-frijej tiegħi. Vendikazzjoni! Għaliex tagħmlu hekk intom il-bnedmin?"
Naħseb sewwa tagħmel jekk tieklok it-tigra. X'waħda din dak ir-raġel fetaħ parajnej daqshekk. U bewwex lem għax kien jaf ħilli t-tigra qiegħda x'imkien tissemma. Issa sewwa lil min se nistaqsi u wasal fejn razzett. Kien hemm baqra miskina għadma u ġilda kienet. Ħares leha u qalla hawn baqra taf x'biċċa ġrat lillum tippermettili ngħidlek l-istorja tiegħi. U l-baqra qaltlu għajdli sakemm hi kienet marbuta minn għonqa b'ħabel qiegħda ddawwar is-sinja biex ittella l-ilma minn ġol-ġibja. Hekk qaltlek it-tigra l-ewwel li sejra tiġri, u mbagħad qaltlek li fi kikla. Ma nafx ta' naħseb jekk tieklok sewwa tagħmillek għax intom il-bnedmin xejn intom ħelwin. Ħares lejja ħadma u ġilda. Meta kont b'saħħti kont għadni żgħira tajt kemm tajtu ħalib lil sidi sar sinjur minn fuqi. Issa għax xjaħt u m'għadniex nista' nagħti ħalib ħemma rani bil-ħabel monqi indawwar din is-sinja kemm mitini x'niekol. Aħjar tmur ara għax fl-opinjoni tiegħi iva sewwa tagħmel it-tigra jekk tieklok. Mur minn hawn. X'waħda din? It-tieni sfida. L-affarijiet xejn ma kienu sejrin tajjeb għal dan ir-raġel. Bidmuh f'għajnejh beda miexi ħares lejn it-triq. Infex ikellem lit-triq. Għax triq taf x'ġarali llum storja tinkiteb. Ħanajdlek. U beda jgħid l-istorja tiegħu mill-ġdid. It-triq f'daqqa waħda bdiet titċaqlaq bħal donnu terremot u qaltlu ħares jekk din it-tigra tiddeċiedi li tieklok ma jimpurtanix ta' anzi naħseb li tagħmillek sew għax intom il-bnedmin vera nies tosti. Kulħadd jaffeċ b'saqaj u jagħti fuqi. Kulħadd joħroġ bil-kelb. Il-kelb iħammeġ fuqi. Suppost taqbdu borża u tiġbru l-ħmiġ tal-kelb u tarmuh hemmhekk ġol kaxxa l-ħamra. Ħadd ma jiġbor xejn sakemm ma tobsqux fuqi wkoll, sakemm ma tpejpux u tarmu dawk il-loqom tas-sigaretti fuqi. U jien naf, taf x'naf, jekk tieklok it-tigra, naħseb illi laqqas jiddispjaċini. Ara ħi, mur, kompli miexi. Ir-raġel nieżel fuq kubtejh u beda jikbi u jolfoq. U semaw il-volpi. Il-volpi resaq fejn dan ir-raġel. Raġel, x'ġaralek ħej? Ħanajdlek din l-istorja diġà ta' 3 darbiet ma ħanajda lilek ukoll. Qallu x'ġaralu, x'qalet is-siġra, x'qalet il-baqra u x'qalet it-triq. Ara, jiena ma naqbilx magħhom. Ħaniġi jien miegħek u nkellima jien lit-tigra. Ajja taqtax qalbek. U mxew flimkien. Hemm kienet it-tigra qed tistenna lir-raġel fejn dik il-gaġġa. Il-volpi ħares lejn it-tigra. Sinjura tigra, kemm inti sabiħa b'dak l-oranġo u b'dawk l-istrixxi sewed fuqek. Qalet it-tigra
kienet taf illi l-volpi huwa makak. Għajdli, x'għandek bżonn? Għax dan ir-raġel għall-istorja, imma jiena ma fimt xejn minnha. Ħanajda lilek, forsi tfemili, inti annimal intelligenti. Għajdla ħan nisimak. Dan ir-raġel qal li ju kien ġol gaġġa. Le, ma fimt xejn. Jien kont fil-gaġġa. Qal il-volpi. Mela, jien kont fil-gaġġa. Le, għandek ma fimt xejn. Jien it-tigra kont fil-gaġġa. Issa qed nifhem xi ħaġa, imma jimporta jekk turini għax biex nifhem aħjar ikolli bżonn nara. Urini naqra ħej. U t-tigra nefħet. Telat ġol gaġġa, daret lejn u qaltlu. Jiena, it-tigra, kont hekk kif qed tarani ġo din il-gaġġa. U l-volpi telaq jiġri, qabad il-biba u sakkara. Ejni, ejja ejni, qal ir-raġel. U r-raġel kien pront, qabad il-firrol u reġa' sakkar dik il-gaġġa. Hemm postok, qal r-raġel, għax int ma żammejtx il-kelma tiegħek miegħi. Il-volpi ħares lejn ir-raġel u qallu, ħares sinjur, tajjeb ħafna li tkun qalbek tajba, imma trid tħaddem naqra moħħok. Issa ħallija hemm it-tigra sakemm trattab ftit qalba, u jekk ma trattabx qalba ma ssirx ħanina, hemm tibqa'. Min jafa hemm millum tfal. Tajt saret qalba tajba. Tajt jekk talbet lil xi ħadd jiftħilha u fetħilha, żammit tal-kelma tagħha. Min jaf? Mela dik kienet l-istorja tiegħi llum tfal. Sa ma nerġgħu niltaqgħu jiena nsellmilkom. Saħħiet tfal.